Chris Said qed iwebbes rasu biex ma jirtirax mill-elezzjoni ta' kap għal Partit Nazzjonalista. Dan mhux biex ma jpaxxix lill-kontestant ieħor Adrian Delija, iżda biex ma jbaxxix rasu għal kap caretaker Simon Busuttil. Dan għaliex jekk Chris Said jirtira minn din l-elezzjoni jinfetaħ il-bib biex Simon Busuttil ikun jista' jibqa' fil-kariga. Tarif esklusiv ippubblikat fil-Gazzetta Kulħadd jiżvela kif fid-Dar Ċentrali qed ikun ikkalkulat li Chris Said se jġib madwar 40% tal-voti tat-tessierati tal-partit. Dawn ma jkunux biżejjed biex isir kap. Dan għaliex kandidat kull m'għandu bżonn huwa 50% u vot tal-voti validi mitfuqa. Adrian Delija bekk isir kap mingħajr problemi. Dan ukollu jekk Chris Said jirtira mit-tiġrija, Adrian Delija ikollu bżonn ta' 66% u vot. Bekk l-40% li mhumiex biżejjed biex Said isir kap ikunu biżejjed biex Delija ma jsirx u fuq kollox biex jerġgħu jinfetħu in-nomini. F'dan il-każ Simon Busuttil ikollu skuża biex jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma rnexxilux isib persuna biex tmexxih dmiru u li jibqgħu. F'xenarju bħal dan Adrian Delija jkollu x'aktar xirtira għaliex ikun ġie umiljat. Anke jekk għamel numru ta' dikjarazzjonijiet li mhux se jibqa' kap, din ir-regola kien żerżaqa minn taħt l-istess Simon Busuttil meta kienet jiltaqa' l-Kunsill Amministrattiv li fassal ir-regoli tal-elezzjoni. Chris Said qed jgħid li għandu pressjoni biex jirtira, iżda mhux se jagħmel hekk għaliex it-tesserati tal-partit għandu jkollhom għażla. Sansitra qal ukoll li n-nies Delija offrewlu jażel li ma kariga irid jekk kemm il-darba jirtira biex Delija jtellaq waħdu, xi ħaġa li Adrian Delija ċaħat. Il-kulħadd ikkonfermat li l-pressjoni fuq Said mhix ġejja min-nies Delija li jridu jibqa' biex jiftilhom it-triq, iżda min-nies ta' Simon Busuttil li jarawh bħala ċavetta tagħhom biex issir elezzjoni oħra. Il-problema għal Simon Busuttil hija li Chris Said ma jridx ibaxxi rasu għal din is-soluzzjoni, speċjalment wara li Simon Busuttil ma appoġġjax fl-ewwel round u minflok ħadem għal Elix Periċi Kalaxxone.